Meta Jean Pierre Debono kien ċeda s-siġġu parlamentari tiegħu biex il-Kap Nazzjonalista Adrian Delia jkun jista' jidħol fil-Parlament, sar attentat biex Adrian Delia ma jsirx deputat parlamentari u kap tal-Oppożizzjoni. Żvela dan il-kunsillier Nazzjonalista u esponenti ewlieni tal-fazzjoni Delia André Grech fi programm fuq ir-Radju tal-Knisja. Wara li ċedilu s-siġġu Jean Pierre Debono biex jidħol fil-Parlament, membru parlamentari għam bil-wifqa għal nixtieq nieħu vot sigriet jekk għandux jieħu s-siġġu l-kap tal-partit. Grech qal li dan juri kif mhux minnu li l-moviment kontra l-Kap beda meta bdew ħerġin sondaġġi ħżina għall-Partit Nazzjonalista immexxi minn Adrian Delia. Ma kien ħareġ ebda survey meta qalulu ejja nieħdu vot sigriet biex inti ma tidħolx fil-Parlament, ma kien hemm ebda survey. Grech li qed joħroġ stqarrijiet fisem dawk imsejħa ħbieb tat-tesserati u ta' Delia għalli dan juri kif Adrian Delia ma tħallix jaħdem sa mill-ewwel jum tiegħu fit-tmun tal-Partit tal-Maduma. Aħna għandna kap ta' partit li qed jiġi attakkat il-ħin kollu. And it's a personal attack. It's a personal attack għax din iftakar di bdiet mill-ewwel ġurnata. The attack is not on Adrian Delia. The attack is on the party. Da kif daħal Adrian Delia bħala kap. Da qalulu int m'intix il-kap tiegħi. Dak li qal Grech isegwi dak li ftit tal-jiem ilu qal il-Viċi Kap Nazzjonalista Roberta Riedu li Żvela li fl-ewwel laqgħa tal-grupp parlamentari b'Adrian Delia kap kien qam Beppe Fenekadami u lil Delia qallu li ma jirrikonoxxihx bħala kap. Intant Grech ta' stampa tal-Partit Nazzjonalista kif in-nies qed jimxu minn fazzjoni għall-oħra fl-istess partit. Jiġifieri da bħalma jkollok nies li jixxiftjaw minn din naħa għal din naħa, ikollok nies oħra li jixxiftjaw minn din naħa għal din naħa. Dwar il-kwistjoni tas-sondaġġi diżastrużi għal partit f'tal-Pjetà, Grech qal li dawn ma bdewx fi żmien Adrian Delia. Meta s-surveys fi żmien Simon Busuttil kienu juru li aħna qegħdin minn taħt, minflok konna mmorru fl-eżekuttiv u ngħidu ejja nibdlu l-Kap, minflok kien ikollna deputati tal-Parlament immorru fil-gazzetti u jikdbu kontra l-Kap għax il-Kap mhux qed jirnexxielu jasal, konna nkunu bil-qeda f'uffiċċju u naħsbu u nħabtu l-idejat kif aħna ħanżidu dawn in-numri. Għalli u dejjem ħadem ma' min kien kap, inkluż ma' Simon Busuttil. Kien kuntattjani Simon Busuttil u kien qalli x'taħseb jekk aħna nġibu magħna lil Salvo Mallija. X'taħseb jekk nagħmlu koalizzjoni ma' Marlin. Attakka wkoll Jason Azzoppardi li fl-aħħar sigħat għamel allegazzjonijiet serji kontra Delia, tant li t-tnejn spiċċaw ifittxu lil xulxin il-qorti. Ieħor għamel allegazzjonijiet. Jekk għandu l-provi, għalfejn toqgħod tinki lin-nies bil-provi, ħroġhom. Intant fl-istess programm mal-qassis Joe Borch intervjena l-eks deputat nazzjonalista u membru fil-Kumitat Eżekuttiv Nazzjonalista Michael Asha. Dan kien ressaq mozzjoni sa' sfiduċja f'Delia li għaddiet mill-eżekuttiv.